Per eżempju, ħarġet skema issa, ma nafx mill-ewwel nisir naħseb tal-edukazzjoni, għal postdocs, ġifieri jekk tagħmel PhD, wara li tlest il-PhD tista' iħallas lek il-gvern skema dik budget ta' madwar 200,000 fuq 3 snin biex inti jkollok paga minnu tużaħ riċerka l-space landek u tista' però parti minnu hija. U postdoc esklusivament fl-informatika, ġifieri qed ngħidu? Areas li jagħtihom iktar importanza, waħda minnhom hija STEM, Science Technology. Okay. U din hija xi ħaġa li toħroġ mill-università jew mill-gvern? Naħseb mill-gvern, le mill-gvern mhux l-università. Għax inti tista' wkoll xi ħadd japplika biex da jmur barra. Sewwa. U jagħmel postdoc barra. Sewwa. U dik tinkwetani ħafna. Ir-raġuni li fil-waqt li 200,000 forsi jidru ħafna fuq 3 snin. Da jekk xi ħadd mar sa postdoc barra fejn hawn kumpanniji li lesti jtuk 900,000 fis-sena bħala paga. Xiex? Ija. Nippakjaw dejs tagħna. Tina naqra masterclass nagħmlu ġimgħa? Mhux hawn sewwa. Le? Però maġna ekonomija kapaċi tiġġenera dawk it-tip ta' pagi. Ovvjament fi applikazzjoni. Ta' xi xi 900,000, bro, ġisa kurjuż. Ħanaqbad ngħid. AI engineers u hekk li tibni da daw l-affarijiet. Għalhekk kollha bismu da wara. Kollek għandhom stipendju dawk ta' Le, ma li qed ngħid huwa dan, mela inti jekk le biex nifukaw fuq għal xi qed ngħidlek. Jekk inti mela mort barra u waqt li qed tagħmel dal-postdoc barra raw dat-talent, il-kondizzjoni li ma tistax titlaq minn Malta 5 snin wara li spiċċa dak. Inkella titħallasom. Però inti daw kumpaniji li jekk jaffordjaw tuppaga bħal dik kan jaffordjaw ukoll iħallsu dak il-200,000 fil kemm hawnhekk ġbina xina. Jiena tinkwitani dwar diki qed nużaw it-taxxi tagħna biex noħolqu l-brain drain tagħna stess. U mhix intenzjonata ħażina. Sewwa ġifieri bl-ebda mod mitnej tisma' di min qed jagħmilha ma jafx x'inhu jagħmel, far from it. Imma pereżempju anke jekk inti ma nafx prinċipji jistgħu jiġu dibattuti f'dettall. Imma jekk inti pereżempju għandek parti minnu tal-budget xi 10,000 tista' tużah fuq lodging jew accommodation waqt li qed barra minn Malta. Però Malta ma tistax tużah. Iġed nassumu ħatoqgħod mal-ġenituri tiegħek int waqt li qed tagħmel postdoc. Għaxek il-issam xinisa. Biex ħadd għandu jtik bxejn. Mhux xort tal-Maltin għandhom il-kera xi ħallsu, mhux xort għandhom loan xi ħallsu. Allora xiex inti qed tjabbis il-memoar barra. Oħloq l-istess inċentiv biex ħadd jgħidlek aħna qatawa xort jaqbel lien. Tifhem ġed ngħid li tul inkwit tagħha minn daw it-tip ta' skemi ħasra intenzjonati tajbin, vera għandna bżonn, u vera bżonn mhux dik biss hemm ħafna iktar anki biex inkabru anki numru ta' PhDs li jibdew. Imma rridu naħsbu wkoll x'effett għandhom fuq dil-viżjoni ħafna ikbar għalhekk semmejt l-importanti li jkun hemm narrattiva kbira kif semmejt inti li tgħid isma' l-hemmhekk ħammorru. Ma kif se nagħmlu biex issa nżommu aktar nies hawnhekk, noħolqu aktar PhDs biex postdocs nżommu hawn ġibna kumpaniji minn barra biex isiru dat tip ta' inizjattiva. Mela tlaqna.